Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li huwa diżappuntat bir-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Li dan huwa riżultat diżappuntanti għal Partit Nazzjonalista illi juri illi l-Partit Nazzjonalista għadu il-bot milli jerġa' jkun l-għażla naturali tal-maġġoranza tal-poplu Malti. Fil-konferenza tal-aħbarijiet Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista żamm l-istess voti li kellu fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' 5 snin ilu. Fl-istess ħin naqas li qabbel ir-riżultat ma' dak tal-elezzjoni ġenerali. Wara kampanja elettorali negattiva u ftit iktar minn sena fejn attakka inizjattiva wara l-oħra tal-Gvern, Simon Busuttil kien mistoqsi dwar xmar ħażin għall-Partit Nazzjonalista. Iżda din id-darba wieġeb hekk. Xmar ħażin għall-Partit Nazzjonalista. Naħseb illi iktar milli ma xmar ħażin għall-Partit Nazzjonalista hemm xmar tajjeb għall-Gvern. Il-Gvern għaddiet biss sena minn meta ngħid, ovvjament għall-Gvern Laburista għaddiet biss sena minn mindu ġie elett u ftit li xejn mar ħażin marru affarijiet ħażin għall-Gvern. Simon Busuttil qal ukoll li millum il-qudiem se jirdoppja l-isforzi tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista mhux u m'għandux iħallih jaqtalu qalbu. Il-Partit Nazzjonalista ser jirdoppja l-isforzi tiegħu, il-Partit Nazzjonalista ser jistinka aktar sabiex jasal il-mument illi jerġa' jikkonvinċi lill-poplu Malti Wawċi illi jagħtih il-fiduċja tiegħu. Ma rnexxilniex nikkonvinċu biżżejjed nies. Mistoqsi dwar jekk hu isser reżenja fid-dawl il-Partit Nazzjonalista ma marx aħjar mill-elezzjoni ġenerali li għaddiet, meta nkiseb l riżultat fl-istorja, Busuttil sab forma ta' konsolazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista għadu fl-istess pożizzjoni bejn wieħed u ieħor illi kien is-sena illi għaddiet. Dak ifisser li l-Partit Nazzjonalista ma baqax jiniżel l-isfel. Ma telax u aħna xtaqnieh illi jitla'.